fejjex meta kont żgħir. Jiena meta kont żgħira il-biċċa kbira tal-żmien kont inkun taslima. Imma mbagħad trabbejt fi skola sekondarja li kienet ir-Rabat, jiġifieri konna nagħmel ħafna ħin ukoll ir-Rabat. Il-familja minn naħa ommi huma minn Għawdex, allura għattajt anke xi żmien Għawdex. U bejwet ieħor huma fuq dawk it-tliet postijiet jiġifieri tista' tgħid illi ffurmawni. Ifakrek mhux ifakrek tiftakar fih hekk dak il-perjodu u tieħu minnu llum il-ġurnata jew isek tlaqtu kompletament. Nieħu rritu ma rriġi ġifieri. Il-patrijiet li kont nistudja magħhom meta kont jiena fis-sekondarja ħallew effett kbir fuqi għax kienu huma li għalmuni naħseb għalija nnifsi. L-esperjenzi tiegħi ta' taslima ħanajdu hekk tawni ċertu sensittività għall-klassiżmu li taslima anke sal-lum għadu jeżisti ħafna iktar milli forsi jeżisti f'postijiet oħra Malta, ma nafx jien. Għawdex dejjem għallimni napprezza dak li hu sabiħ f'Malta għalkemm dejjem qiegħed jonqos u dejjem qiegħed jonqos jiġifieri is-sabiħ ta' Malta minħabba dak li ħadd ieħor isejjaħlu l-progress. Imma di il-kontradizzjoni allura fit-teknoloġija pereżempju f'dak li qed timraħ inti ara xi progress hemm. Id-dinja qed tagħmel progress. Stenna Kler, ma naġlux. Ma naġlux fis-sens illi jiena dejjem ninsisti, u mhux mal-istudenti tiegħi biss anke miegħi nifsi, illi l-ewwel teknoloġija hija l-ġisem tagħna, hija ġisimna. Allora, il-ġisem huwa teknoloġija. Jiena bħalissa biex qiegħataw bil-qiegħda, hemm ċertu kien estetika li hija involuta fil-fatt li jiena kultant inqum ftit hekk biex nagħmel il-punt jew nkella inserraħ ftit dari biex meta inqum minn hawn wara nofsija bil-qiegħda ma jkollix dari mxarrab pereżempju bl-ara. Allura dik hija ġa teknoloġija fiha nfisha. Il-mod jiena kif nuża l-vuċi tiegħi, kif nimposta u kif qed inkellmek bħalissa illi forsi huwa xi ftit differenti minn kif inkellmek meta t-telespettaturi ma jkunux qegħdin jarawna. Tifhem ġifieri, dik fiha nfisha hija diġà teknoloġija. Sa dik hija teknoloġija ta' ġisimna, illi tgħinna nagħmlu affarijiet oħra possibbli. Bl-Ingliż jgħidula enabling technology. Ġifieri ħanagħtik eżempju ieħor. Mingħajr it-teknoloġija tal-elettriku, ħafna affarijiet oħra ma jkunux possibbli. Mingħajr teknoloġija pereżempju antika bħal mija ir-rota, inti ma kienx jista' jkollok il-karozza. Ġifieri għalkemm il-karozza hija teknoloġija, hemm teknoloġiji oħra li jagħmluha possibbli. Dawn huma enabling technology. Imma li ma hija t-teknoloġija u l-progress illi mhuwiex distruttiv fl-opinjoni tiegħek għad-dinja, għall-umanità. Jiena nemmen li kollox jista' jkun distruttiv, inkluż l-umanità nfisha. L-ikbar għadu li għandu l-bniedem huwa nnifsu. Biżżejjed inħarsu lejn dan li qegħdin ingħidu issa li qed jiġri pereżempju fil-qasam tal-ambjent u l-pjaneta qiegħda tisħon u dawn il-ħafna affarijiet oħra li nisimgħu dwar l-ambjent, il-bniedem huwa l-iktar teknoloġija distruttiva possibilment, imma huwa wkoll l-iktar l-inqas teknoloġija distruttiva fis-sens illi huwa l-bniedem stess illi jista' joħloq affarijiet oħra jew nkella jkun hu dina l-enabling technology illi jagħmel affarijiet oħra illi jagħmlu l-pjaneta tagħna post aħjar fejn tista' tgħix. Okej. Inti personali, x'inhuma l-passjonijiet tiegħek, x'inhuma dawk l-affarijiet illi tqum għalihom kuljum filgħodu? Il-kafe, le mhux ver. Jinbidlu minn żmien għal żmien. Fejn qed ngħix issa fi Scarborough huwa post tranquill ħafna u allura anke jiena nqum sempliċement għal ġurnata oħra. Imma passjonijiet jiena inħobb ħafna nies oħra. Imma nħobb nies oħra mill-bogħod. Ġifieri mod ta' diskors. Jiena kapaċi nkun iktar ħabib u intimu ma' xi ħadd illi ma naraħx kuljum, milli ma' xi ħadd li naraħ kuljum. Għax meta qed naraħ kuljum jiena l-elementi impressjonistiċi, kemm qed iġġenni nitkellem pilu filosofiku. Ma ħanajdlek ta' qed nieħu pjaċir ma nafx għalfejn ma kontx pjana tal-ammur, veru ma. Imma l-elementi impressjonistiċi li jiena jista' jkolli tiegħu jew tagħha mhumiex daqstant kemm jistgħu jkunu meta jiena qed niltaqa'. Ġifieri jekk jiena qed niltaqa' miegħek kuljum, jiena qed narak iktar spiss u dak li qed nara huwa dak li qed ittini inti m'iniex qiegħed insawwar jiena idea dwarek illi qed noħodhom mill-fatt li inti l-bogħod minni. Issa hemm eċċezzjonijiet pereżempju għal dan, u eċċezzjoni waħda hija l-mara tiegħi illi ilna flimkien jiġifieri 12-il sena u x'naf jien u dik hija eċċezzjoni. Imma pereżempju
għandi ħbieb jiena illi ilni ma narhom litteralment is-snin, imma nħossni qrib tagħhom daw ferm aktar milli kieku pereżempju niltaqgħu darba fil-ġimgħa jew darbtej fil-ġimgħa u mmorru x'imkien flimkien għax nibda nara affarijiet fihom illi jew huma jaraw affarijiet fija illi jdejquna. Qed tifhem kif? Ir-relazzjoni ta' bejn in-nies imma okej, le ħanajlek fimt dak li qed tgħid, imma mbagħad pereżempju id-diskussjoni jew il-konverzazzjoni li jista' jkollok hekk teta' kif qed nitkellmu llum ħalli għalija u l-kamera ma kif forsi anke kellna l-opportunità nitkellmu. Le, ma Kler, ma nitkellmux hekk aħna normali. Le, ma le, veru ma nitkellmux. Għax inti ma toqgħodx tistaqsini dawn il-mistoqsijiet kollha. Iżgur, imma grazzi għax li qed nistaqsihom qed insir naf biċ oħra jekk inti nemmen li inti qiegħed onest fir-risposti tiegħek mhux qed tiġbidli saqajja jiġifieri le. Ma nlaħħax. Nemmen illi dak l-affarijiet li qed tgħid jiena nista' noħodhom probabbilment biss milli qiegħda u bil-qiegħda nisimha kieku qed nagħmilha b'mod elettroniku se jkun diffiċli għalija. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Għax inti tista' pereżempju kif hemm min għamilli intervista pereżempju biex tidher f'gazzetta. U t-tweġibiet il-inti kienu kunu simili. Issa f'gazzetta forsi għandek inqas spazju milli għandek hawnhekk, għax jekk inti kieku kellek tagħmel transcript ta' dan kollu li qegħdin ngħidu f'din in-nofsija, jew ferm aktar spazju fil-faċċetta tal-gazzetta milli jieħu intervista illi pereżempju jkun fi 10 mistoqsijiet u inti tweġibhom daw b'mod differenti għax il-klim tista' tażlu iktar għax pereżempju jekk inti qiegħed tweġibhom fuq il-computer dawn u kelma mhux bitek inti tista' tneħħiha din, sentenza ġi twila wisq tista' tqassara, jekk qed tara li qed tirrepeti ruħek tista' tgħid dinha ma bżonna. Hawnhekk probabbli rrepetejt ruħi jiena għadt affarijiet illi kieku kelli niktibhom forsi ma kontx ngħidhom jew kont ngħidhom b'mod iktar meqjus. Allura dik hi wkoll x'ngħidlek jiena meta m'iniex qiegħed miegħek wiċċ imbwieq. U iżjed kalkulat. U iktar meqjus. Meqjus għax ikkalkulat forsi hija xi ħaġa li kważi hemm fini ta' fejn jiġifieri qed nikkalkula jien illi. Ma mmurx ngħid ħaġa. Ma meqjus, jiġifieri li inti għandek aktar sensittività lejn il-persuna li qiegħda taqrak jew tisimgħak. Okej, all right. Nista' noħodha. Allura il-biberija tista' tkun iktar kif tajt, iktar soħda kważi. Tifhem x'inti dak li jkun, kelma toqgħod lura milli tgħidilu forsi. Iktar milli forsi tajdilu kieku tkun wiċċu. Jew bil-maqlub. Tiskanta mbagħad lilek vera narak bniedem tan-nies, jiġifieri. Dina hija xi ħaġa li qas jien ma nifhimha. U anke l-mara tgħidli vollieri illi għax jiena dejjem ngħid illi inħobb in-nies imma nevita n-nies. Anke kont ma' ħabib tiegħi l-bieraħ kont qed ngħidilu din. U ġifieri dana ilna ma niltaqgħu wiċċ imbwiċċ ħafna snin, ġifieri l-aħħar darba rajtu xi 5 snin ilu perkażu. U għalli, ma għatlu jena issa ġejjin daw in-nies fuq dil-bankina. U fuq il-bankina l-oħra memħat. Jiena li kien għalli jena qsam minnaħa l-oħra. Biex dawn nevita li per eżempju jien indajjaqhom b'xi mod. U fl-istess ħin, innaf per eżempju jien narhom daw x'kunu nies sbieħ u qed biex tara persuna sabiħa għoddi. Imma le, tevita tnej allura. Issiba diffiċli biex ikun hemm nies li forsi jifmu dak li qed tipprova twassal xi kultant jew qed tipprova tgħid. Le. U taffettwak jew inkella. Kien hemm żmien meta kienet taffettwani, imma għaddej minn fażi bħalissa f'ħajti li forsi anka diversi nies jgħaddu minnha speċjalment meta ma tkunx għadek żgħir wisq. U tkun għadek ngħidu hekk ma kbirx iżejjed illi inti tibda tħoss, jew ġajjin, ħanajt wari, li jien nħoss, imma da x'inhu importanti, imma di importanti, jew nkella dina se tagħmel xi differenza din il-ħaġa. Allora, ma tibqax tinket jew nkella inti dik il-passjoni tbaqbaq fik meta tajt inti għalija ta' qed ngħid, jiġifieri mhux qed dwar qed nitkellem. Li tagħti daqstant każ. Allura ekku ma l-affarijiet. Tiggwadanja isek ċerta kalmezza biżmien u tolleranza. Per eżempju, anke kien ħares lura 10 snin biss f'ħajti, li 10 snin mhumiex jiġifieri perjodu enormi minn ħajti huma kwart minn ħajti ħanajdu hekk. Narani bniedem inqas kalm milli jien illum. U anke ċertu affarijiet jurtawni u jirrabjawni iktar milli jurtawni u jirrabjawni illum. Illum mhux kważi rrassenjajt ruħi u naċċettom kif inhuma. Għadni ma naċċettomx daqskemm kont ma naċċettomx dak iż-żmien, imma r-reazzjoni tiegħi lehom hija differenti. Okej. Mela allura inti bħala kwalitajiet ma biddilx, ma ddajjifx biex niftehmu, imma iddeċidejt li r-reazzjoni għandha tkun
Ma mhux neċessarjament ma ddajjif, ġifier fis-sens li jista' jkun il-reazzjoni tiegħi issa dawk l-affarijiet qed tagħmelhom aħar milli kienu qatt qabel pereżempju. Le, rġajt li stenna ġdefixni għaw. Il-reazzjoni tijak qed tagħmel dawk l-affarijiet. Rġajt li ġgerfixni u rridu morru għal-break. Ħalli għalmenu nissa wara l-break nbidlu l-klim. Jorrek. U l-emem xalfejn, dana min irid jara repetizzjoni, jrid għal-programm ikun jaf eżaġġat.